Ma tiftakruha dik il-poeżija ta' Bertu oħtu Katarin? Bil-mod flimkien Bertu oħtu Katarin. Bertu kellu 7 snin, sentejn iżgħar. Semmek tafu? Jien ukoll sem naf. Bertu u oħtu Katarin fil-ġnien kienu 2 qegħdin. Bertu kellu 7 snin, sentejn iżgħar Katarin. Alla Bertu bħal miġnun, għandi bewla ta' gallum. U għalhekk ħass li kien jaqbillu iħaffef joħroġ il-firillu. Għall-erwieħ ittawwal naqra, xbewla nieżla taħt l-anbaqra. Iżda oħtu Katarin moħħa kien fir-rebekkin. Dak xi jkun, minn ġie xi ġralu, fsieq kbir dak m'għandix bħalu. Bertu wieġeb ftit mifxul, allura int minn fejn intqul? Katarin bla xejn inkwiet, ħaffet niżlet il-qalziet. Qaltlu dan għal kollox jott, insejħulu pastizzott. Bertu ħares iċċassat, qatt ma kien ra skerz bħal dak. Donnu donut, donnu fula, donnu qasma f'nofs ravjula. Għat-telefoni għaddin. Donnu wiċċ ta' barbaġan, jew inkella ħod krosban. Jew bezzun mixquq pulit, Alla nistam mis-suftit. Bidu fuq u issa qiegħed, qalbu ttaqtaq u titrijat. Ma kif mar is-saltja tieħ, tfaċċat ommu minnu fih. Qajmet pandimonju kbir, qaltlu bu kemm int ħansir, għadek ċkejkem bħal ġurdin, daqs missierek ġejn it-tien. U bekk Bertu ħa lezzjoni, illi l-mara tentazzjoni. U dik hija l-poeżija tal-lum. Oqgħod aħli l-bżieq u inti t-toilet. Mort tara l-barbaġan,